Il-każ ta' dawn it-tliet uffiċjali tal-pulizija u l-bouncer kellu jaqa' minħabba żball li l-pulizija għamlet fl-akkuża. Bi żball meta oriġinarjament ġew akkużati l-pulizija niżlet il-ħin ħażin ta' meta allegatament ġara l-inċident. Huma kienu qed jiġu akkużati li sawdu student Franċiż f'bar ġewwa Paċeville. Madankollu minħabba żball tekniku dawn l-akkużi waqgħu għalkemm issa l-pulizija ħabbret li ser terġa' takkuża lill-erba' persuni mill-ġdid. Il-ġurnal kwota s-sorsi legali tiegħu li qed jgħidu li dan ma jiksirx id-drittijiet fundamentali tal-bniedem għaliex l-istess nies biex qed jiġu akkużati darbtejn fuq l-istess akkużi. Madankollu esperti li tkellmu on news qalu mod ieħor u sostnew li dan imur kontra l-prinċipju legali ta' nebis in idem, jiġifieri li persuna ma tistax tiġi akkużata darbtejn fuq l-istess akkuża. Fil-jiem li għaddew il-President ta' Malta appella lil prosekuzzjoni biex toqgħod aktar attenta meta tiġi biex tixtli lil xi ħadd. Din ma kinitx l-ewwel darba fejn fil-qorti l-każ kellu jaqa' minħabba żbalji fl-att tal-akkuża. L-akkużi ta' stupru minn Godwin Sherry fuq tfal ta' dar San Giuseppe kellu jaqa' minħabba żball fil-posta fejn allegatament sar ir-reat. Dwar dan il-każ One News bat mistoqsijiet lill-pulizija jekk ser terġa' tipproċedi mill-ġdid kontra Godwin Sherry, iżda sakemm dħallna l dan il-bulettin bqajna bla risposta.